Graziella De Bono 44 sena minn San Pawl il-Baħar inħelset mill-arrest wara li tresqet il-qorti akkużata li serqet madwar 400 euro minn ħanut tal-annimali fil-Marsa. Il-każ seħħ nhar it-tnejn li għadda meta daħal raġel l-assa tal-Pulizija tal-Ħamrun jirrapporta li xi ħadd seraqlu ammont ta' flus mill-kaxxa tal-flus. L-akkużata li wieġbet mhux ħatja għal dawn l-akkużi qalet li tieħu ħsieb oħta b'diżabilità. Il-prosekuzzjoni qalet kif il-mara għandha fedina penali kulurita. Minħat jew l-avukat difensur Mario Mifsud talab il-ħelsien mill-arrest, talba li ġiet milquha fuq diversi kundizzjonijiet. L-Albaniżi Artan Ċoku u Daniel Muka li qed jiġu akkużati b'ħowda f'ħanut tal-ġojellerija f'Taslima użaw żewġ armi illegali f'dalla legat każ. Dan intqal waqt il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tagħhom il-ħamis filgħodu fejn espert tal-qorti beda jispjega dwar l-armi użati mill-akkużati. Wieħed mill-esperti saħaq li arma minnhom kienet f'kundizzjoni vera ħażina. Muka qed jiġi akkużat li għal diversi drabi ipprova jispara waħda minn dawn l-armi lejn uffiċjali tal-Pulizija iżda fortunatament ma ħadietx. Missier ta' żewġ titfal żgħar li għandu divjet fuq ismu ngħata sentenza ta' sena ħabs sospiża sentejn wara li jammetta li fost l-oħrajn għeddet bikkaġuna biża' li se tintuża vjolenza fuq ommu liedu. Il-każ seħħet li tal-jadda fis-sitta ta' filgħaxija f'Marsa Skala meta l-imputat iffastidja lil mara qeddidha permezz ta' mezz ta' komunikazzjoni u insulent tagħha. Quddiem il-Maġistrat Josette Demikoli l-avukat difensur saħaq li dan seħħ wara li l-mara ma ħallitux jara lil uliedu. Francesco Canzi Taljan li jgħix f'pajjiżna tela l-qorti akkużat li jeddet lill-uffiċjal tal-Pulizija waqt li kien qiegħed waqt trattazzjoni fuq każ ieħor. L-avukat difensur ma talabx għall-ħelsien mill-arrest peress li l-akkużat diġà qed jinżamm il-ħabs minħabba reat ieħor li allegatament wettaq. Ta' tifel ta' 15-il sena minn San Ġwan ingħatat sentenza ta' 15-il xahar probation wara li pprovat issiefer lejn Istanbul b'test iffalsifikat tal-COVID-19. Bidmuħ f'għajnejha l-imputata wieġbet ħatja għal dawn l-akkużi u qalet li jiddispjaċija għal dan. Il-prosekuzzjoni qalet kif l-akkużata kkoperat mal-Pulizija u ammettiet mal-ewwel dan ir-reat.